nies isellmulkom jagħtukom merħba għal programm illi permezz tiegħu ser nkunu qegħdin nagħtu live reaction għal polots ta' UEFA Euro 24 illi ser jitilgħu minn hawn ftit ieħor kompetizzjoni illi ser tibda fl-14 ta' Ġunju u tispiċċa fl-14 ta' Lulju. Kif qed ngħidilkom illum m'iniex qiegħed waħdi għaliex miegħi għandi lil-Karl illi flimkien se nkunu qegħdin Lejla tajba. nagħmlu dan il-programm. Karl, insellimlek. Buonasera. Hija naħseb mhux ħanejt hija xi ħaġa storika għax ifhimni. Imma hija xi ħaġa innovattiva li t-tim iddeċieda għax aħna tinsix għalkemm qegħdin aħna u llejla warajna hemm tim sieħ u għedna nippruvawha u aħna l-innovazzjoni hija xi ħaġa li nħobbu. Nsellem it-telespettaturi kollha, nispera ma noħroġx bħal l-aħħar filmat li battilkom bħal tal-UEFA wara il-farsa li għexna tar-Roma u tarawni bissima ġifieri u nikkommentaw. U l-lejla ħankunu vesti oħrajn, Esattament. Antonello ħajkun qisu il-reġun. Ħajkun jiddefendi l-kuluri tal-azzurri u jien ovvjament il-kuluri ta' 3 miljoni. Biss qabel ma nkomplu niddiskutu żewġ affarijiet. L-ewwel nett inħeddnukom biex min irid jintervjeni saqsi xi domandi fil-pri li tagħmlu dan ikkummentaw, nieħdu pjaċir ukoll nisimgħu l-kummenti tagħkom fuq dan il-programm li letteralment sar fissa tejta wara nofsinhar. Jiena mdieħel l-Istadium Nazzjonali biex nara bil-kikara ħamrum, ċfant fuq it-timwettilhom ejja ħanamlu live reaction min irid jidħol fil-fatt nirringrazzja l-Karl kolli għata short notice daħal. Biss tajjeb illi qabel ma nkomplu il-diskursata tagħna ngħidulkom ftit min huma t-timijiet illi għandna fl-urna permezz ta' diversi grafiċi li aħna nħolġu fuq il-programm ta' lejla tagħna. U għonek għadin taraw l-urni. Urna wieħed għandna l-Ġermanja illi huma l-pajjiż ospitanti, Portugal, Franza, Spanja, Belġju u Ingilterra. Fil-grupp 2 għandna l-Ungerija, it-Turkija, il-Rumanija, id-Danimarka, l-Albanija u l-Awstrija. Il-kriterju li bih mxew il-UEFA biex jagħtuna il-polots u l-pots huwa illi minn rebaħ il-grupp li awtomatikament impoġġi f'urna wieħed u urna 2 u minn spiċċa t-tieni f'urna 3 u urna 4. Urna 3 Olanda, Skozja, Kroazja, Slovenja, Slovakkja u Repubblika Ċeka. Urna 4 il-holders l-Italja. Naħseb din hija l-ewwel darba li pajjiż li qed jiddefendi t-titlu Ewropew qiegħed daqshekk l-isfel fl-urna, is-Serbja, l-Svizzera erbaħnilkom. Anka ġodarkom erbaħnilkom, ma nibdewx, għax illum ħanattakka. Għandi xi ngħid, imma ħalli nfokku Karl. Il-rebħa u rebħa tal-playoffs li se jkollna f'Marzu li huma dawn. Grupp A, Wales, Finlandja, Polonja, Estonja. Grupp B, Bosnia, Ukrajna, Izrael u Iżlanda. Grupp C, Franċja, Lussemburgu, Greċja u Kazakstan. U jekk tippermettuli ħanneħħi naqra balla minn fuq l-istonku xi ħaġa li tweġġani ħafna bħala dilettant tal-futbol Malti u naħseb li Karl ukoll ilu li nara dak l-isem Lussemburgu fil-playoffs. Mela aħna nibdew bil-pożittiv. Illum irid inkun ħafna pożittiv. Ħalli daw n-nies li jsegwu s-soltu l-YouTube channel jgħidu ma jaħsbunix xi bokka mort jew xi wieħed organizer taċ-ċelebrazzjonijiet tal-ħajja. ċerta għaw xi kummenti nsellem Elena Bela illi tgħidilna no competition, keep it up, mhux Antonello biss mat-tim kollu, u nsellem ukoll diversi nies li qed jarawna fosthom Klomar, Topajt Chris, Wayne Koxkieri, Alan Yeomans u James Side. Komplikajna. Ninaqat miegħek fit-tislijiet għal dawk kollha li qed jassistu għal din it-trasmissjoni. Nsellem ukoll lit-tim ħabri li hemm warajna minħabba l-fatt li biex tagħmel xi ħaġa
mhux one man show imma hemm l-idea tu hemm in-nies. Jekk Eżatt? Alla jrid din ħatkun tajba perswas li ħanimxu oltre minn hekk. Ma anke Alla jqalilna, id-dinja ma saritx seba' tiem imma pass pass u perswas bl-entużjażmu li hemm fit-tim li aktar affarijiet minn daw ħajkun hemm. Mela, l-Italja. L-Italja hemm minn forsi jinesa jew minn forsi għandu l-memorja qasira u forsi minn irid jinsa. Le laqqas Passur xejn. direttur. Nixtieq Anzi, infakkarkom li huma l-holders tal-Eurocup. ringrazzjaw il-Southgate li lab U catenaccio fil-finali. Tini gol. ismani, mela, jiena li kellek tgħid li dakinhar min taħseb li kien jirbaħ konnilek l-Ingliżi. Għandek Wembley u xinu Arena, tu il-fattur ħomm jiswa ħafna, Italjani ma tiġ kien hemm xi tim dak il-briju jew kwalità ta' players li jimdorin jisfornaw, kellhom ħafna kriterji biss imbagħad il-lotterija tal-penalties dik hija kaxxa magħluqa tista' tkun l-aqwa tim fid-dinja jekk ix-xorti tgħidlek li għax nemmen ħafna l-lotterija tal-penalties hija xorti għax kellek titkellem ma' goalkeeper kif da jgħidlek jien naqbad niddeċi ftit huma dawk għalkemm huma ta' klassi kbira dak il-ħin ikollok a split fraction of a split second li tittieħu deċiżjoni tintefa' naħa u l-ballu jaf jew jiġi fidejk jew inkella tissofri l-gowl. Ġifieri l-Italja biss naħseb biss Spalletti reġgħu inqabad ċerta mentalità, ċerta ritmu li kien ilu ma jidher minħabba Mancini naħseb li s-sostituzzjoni ta' Mancini bħala coach nazzjonali tal-Italja missa saret ferm qabel, ġifieri imma l-affarijiet issa qegħdin hemm. L-Italja il-prestazzjonijiet li urew kien hemm ftit ċaqli perswas li Spalletti ħati l-imprint tiegħu u naħseb għalkemm ħankunu f'pott erba' nafu wkoll niġu fi grupp tal-mewt kif konna qed niddiskutu qabel Antonello. Hemm qatt ma l-armihom jien Italjani qatt ma l-armihom, ġifieri fis-sens L-okkazjoni was li jiġu hemm kompetizzjoni bħal daw. diki. Ġifieri hemm bżonn li issa naraw nimxu pass pass u nagħmlu minn hemm. Rigward tal-Lussemburgu huwa ħaġa tweġġen ħafna. Biss ma nkunux negattivi. Imma niftaħru għax niftaħru dejjem bl-irġiel, niftaħru dejjem għalejdu prositu well done it-tim tan-nies li qed jagħmluna kburin. Well done Fatt ukoll lin-nisa tlieta Maltin. għandhom logħba deċiżiva nawgurawhom il-tim nazzjonali Malti tan-nisa li jagħmlu dak il-pass ta' promozzjoni li tant aħna id-dilettanti tal-futbol Malti għaċċana għalih. Naraw fil-dokumenti oħra, int nixikluna favoriti netti Ingilterra u Franza u wara dawn Olanda u Belġu. Jiena fl-opinjoni tiegħi impoġġi l-Franza fuq quddiem, l-Ingilterra fil-fema tiegħi naħseb li huma tliet fatturi li qed naħseb huma l-akbar avversarji tal-Ingilterra fil-tazz viċin għaw lejn it-tazza li huma numru wieħed Franza kif qaċċenna tajjeb Anthony, numru 2 it-tabloids Ingliżi li meta tqum xi kompetizzjoni dejjem narawhom iduru u jaraw x'fejqilgħu, u numru 3 l-inkompetenza ta' Gareth Southgate ċertu logħbiet importanti. Jiena ma ħansemmi xejn kull ma se nsemmi statistika tal-logħbiet importanti. Semifinal 2018 mal-Kroazja telfa. Telfa fil-ħin barrani. Fil-Euro, il-finali, rigal ta' Southgate l-Italjani, it-tazza ta' dinja ta' 22, iva tlifna ma' Franza, bissa l-Ingilterra naħseb kienu sfortunati u koll imma xorta l-puntu li meta tiġi għassijunno Southgate sissa he never delivered. Irrelevanti tal-fatt illi irrelevanti tal-fatt illi l-Ingilterra fil-qualifiers tkaxkar kull mer.
Qabel ma nkomplu, xi ħaġa wkoll fuq il-lokalitajiet li ħajospitaw il-grounds tal-Euro, Berlin li ġib żgur ħafna memorji sbieħ lill partitarji tal-Italja Karin. Munich, Ekku, Dortmund, Stoccarda, Gelsenkirchen, il-kamp ta' Schalke, Frankfurt, Hamburg, Düsseldorf, Cologne u Leipzig. Dawn huma l-aktar tibliet illi ser ikunu qegħdin jospitaw il-logħbiet matul din il-kompetizzjoni li ħatibda fl-14 ta' Ġunju u l-finali tkun fl-14 ta' Lulju. Fakrukom ukoll diġà minn issa illi matul il-kompetizzjoni tal-Euro jirritorna l-programm ta' Wayne Mikallef, zona d-darba nsejħula zona Ewropea bil-analiżi tal-logħbiet illi ikollna matul il-Euro. Apparti l-wara l-logħbiet tal-Ingilterra tistgħu tistennew li tisimgħu post-match reaction minn għandi sew jekk l-Ingilterra tirbaħ u sew jekk l-Ingilterra titlef. Issa nara ma' minnaħa tal-Azzurri insibu xi volontier imma dik għal-qudiem. Ġiġi Buffon jitla fuq il-palk jagħti tazza l-organizzaturi Buffon huwa l-kap ta' delegazzjoni ta' l-Italja. Kajlek tippermetti li ngħidu Italja possibilità li jkollna 6 players tal-Inter fiha. Ma nafx intom ir-Roma kemm il-plejer qed tibatu għall-nazzjonal bħalissa jidri li Cristante u xek. hemm Cristante Mancini, jekk ikun f'siktu Spinazzola, Iva, Pellegrini, ġiri anka Zalewski, ġifiri kien ma' Mazzar, kien ġiri anka ma' 21. jiġifieri anki Issa intom naraw pass ir-Roma pass. anki intom ir-Roma qegħdin tibatu wkoll Waqara, efemni. Umbat għandek il-nukleo Juventin li naf li ħad qabli ħanejt, imma il-verità hija dritta u sagrosanta meta kien hemm il-nukleo Juventin mal-Italja, l-Italja dejjem ħarġu rebbieħa. stat ta' fatt, le stat ta' fatt. Ifimni, il-fatti ma tistax tiċħadhom. Jiġifieri, qed naraw iżjed kummenti Trevor Thomas qed iwieġeb il-lent nixilkluna qed jgħidlu li aħna maħna xejn Trevor, tgħidilna ma' min iż-żomm. Forsi nkunu nistgħu wkoll inwiġbuk. Sadattant ukoll ser nurulkom kif Jekk ma importax nistanza nimlu il-Trevor Thomas, Iva, bil-qalb konna kollha. nilabu mal-ħibs flimkien u Trevor Thomas huwa coach ġifieri. Daw nsellulek Trevor, nieħdu pjaċir li bniedem bħalek tifhem fil-futbol qed issegwi dan il-programm u napprezzaw ħafna l-kummenti tiegħek. Sadan Mela, intantu Sadattant ukoll ħanulkom iva, naqra waqt il-polots kif ser ikun l-iskrin tagħna ukoll. Voldir se tkun qegħdin taraw lili u l-kar li ma darba ħankunu naqra imċekni u hawnhekk mela l-ismijiet battikata ton tat-timijiet iva biex naqra iċekkellilna battikata imma ifhimni għax it-tnej Alla jberikna, zaqna nħobbuha. Esattament. Imma jien ngħidlek qegħdin nippruvaw dal-esperiment nisperaw ukoll li jirnexxi. Mbagħad mal-polots nibdew niktbu ukoll l-ismijiet Fil-fatt, tal-24 qed jidhru kontestant. Personalment gruppa nispera li l-Ingilterra apparti li tiġi grupp abbordabbli niġu grupp B u C ħalli nfittxu nilagħbu. Komplikajt. gruppa Ġermanja. Esattament, Għala il-Ġermanja raw. li huma diġà bħala l-pajjiż ospitanti, dawka ovvjament ikunu nizlin bħala A1. Issa naraw naqra inti għandek xi permissjoni fuq il-grupp ta' Taljani kaj. X'ma min tattib li ħadġu? Ħares, dil-ġimgħa meta kummentajt ġifieri u batt il-video ta' Roma kelli high hopes enormi. U bekk kont maħruq u ddiżappuntat bekk rajt il-video tiegħi li għamil. Għax meta il-polza telat jienet pretendejt li Roma mhux tal-li għaddu mill-grupp tal-li l-gruppi kaxkruħ li sal-5 logħba inkunu bi 15 punt, l-ewwel post ċert, x'ġara? All għaddejna ma x'ġara? Ġara li mid-dera ħan ikkwalifikaw bit-tieni post. Tieni post li jfisser iktar impenji, it-tieni post li trid inti ħadd ispiċċa żgur ma' wieħed
mit-timijiet il-b'saħħithom, mela ifimni għand. Ma ara, ħat-talima ta' 45 sena xorta tibqa' titgħallem. Mutat. Li ġri jrid u nimxu on the day. Għax issa ħajkunu daw ngħidu li ħatkun polza borda bdu l-ħad, mbagħad imorru hemm jaqlaw 5 u 5. Għal xejn tkun it-tamajt. Ifimni, sabi żbieħ li tipprevedu hekk, imma dak il-ħalli Nostradamus speċjalija. Jina minn naħa tiegħi jifimni. L-iktar grupp li qed nara li jista' jkun abbordabbli għall-Ingilterra huwa grupp mar-Rumanija, mal-Slovenja u dawk mal-playoffs tal-Lussemburgu. Min-naħa l-oħra l-grupp li nixtieq nevita huwa l-grupp bit-Danimarka, l-Olanda u l-Italja. L-iskur huwa grupp li il-grupp żgur kun grupp tal-mewt. Issa rridu naraw naqra ser jiġri. Sakemm ukoll qegħdin naraw sakemm ukoll qed ikomplu l-programm tal-UEFA, forsi nagħmlu naqra Karl analiżi fuq l-ħarra ħbarijiet li kellna llum. Tispikka ir-rebħa kbira ta' Birkirkara fuq il-Kamerun. Dik sorpriża żgur. Jien Jew personali sorpriża. jien personali kont ta' għali. X'waħdej, tgħidli. Li jien personali kont ta' għali ma stennejx ir-reazzjoni ta' Birkirkara li daw ma rridux ninsaw li kaċċew il-Tedesco. Il-fatt il-ħamru naqqas qabilka ma qabżu nofs il-ground. Ara ngħidlek il-pura verità minħabba impenji li jkolli taf inti idlum issib ġeneralment it-tifel il-kbir peress li lab kelli fil-għodu lopu għafsnar training ma tantx kelli ċans insegwi. Għax kif taf jien nħobb immur nara t-tifel. Mela, kellek tgħidli Karl, tgħidli inti x'taħseb li naraw ġi xi ħadd tara Antonello ħejdilkom hello. Ija mela lebel Iż-żgħira għal-kolla. mela. Francesco, ħejdilhom hello, Francesco. Wave. Antonello, ma daħi sajt zwit inter, ta? Francesco huwa Għamillu tifel bajt. iż-żgħir ta' Karl. Hello Francesco. Francesco ġijara, ġijedilkom ħaj. Mela, il-logħba tal-ħamrum, kellek tara il-conditions kollha li kien hemm u li ġew. Ifimni. Kont ngħid, apparti l-ħamrum huma l-ħamrum, apparti huma champions, apparti huma l-aqwa squadra, apparti huma l-aqwa team, apparti li ħafna fatturi oħra kellek tgħidli għalkemm jien ma nilabx ġifieri u kontra l-betting, ma dik hija xi ħaġa oħra personali kellek tgħidli tfa' 10 cents min kellu jerbaħ illum, kont ngħidlek ħamrum. Għax jisli bil-Kirkara dejjem dal-perjodu second of coach u ħafna affarijiet oħra ġifieri. Imma kif nafu l-futbol għalhekk sabiħ? U tlieta tagħhom mhux logħba, mid-dera tkeċċew xi players, ġifieri. Eżattament, kienet logħba li kienet Kienet ftit nervuża logħba. wkoll fl-aħħar tal-ewwel taqsima. Nibdejna ġifieri nitkellmu dan huwa ħaġa li waqla taf inti tkun qed tara l-lob u mbagħad tara tfal jitrenjaw u taf inti il-parents minna jkun hemm minnu dilettant minnu involut fil-klabb minnu hekk u minnu hekk u tibda titkellem. Kont ftit ixxokkjat ngħidlek il-pura verità għax ma stennejtx li l-Ħamrun jgħaddu minn din it-telfa. Mela sa X'taħseb dan inti Tom, it-tant, taqbel miegħi? le ħadd ma stenja din it-telfa sa dan it-tant tkun seħdilkom illi hemm id-deputat segretarju ġenerali tal-UEFA Giorgio Marchetti fuq l-iskrin li qegħdin naraw aħna li qed jispjega l-proċedura tal-Polozz dan ifisser li l-mument tant mistenni jinsab kważi magħna. Voldiri, l-eċitament jibda jikber biex naraw naqra t-timijiet nazzjonali favoriti tagħna ma' min se jispiċċaw. Joseph Farrugia isellem lilek Kyle u jsellem koll il-Francesco t-tifel tiegħek. Insellimlu? Is-Sur Farrugia naħseb għandi idea minnu ħanara ftit il-live stream tagħna. Mela, ħanaraw. Sa dan it-tant ukoll
Sakemm ukoll infakkarkom illi qed inħeġġukom biex anki waqt Joe, il-polots, anki waqt il-polots tlobbru tir-Real Sumana. Issa l-polots waslu il-Joseph x'qudiem. Farrugia nsellim nominaw. Joseph Farrugia aħna ħbieb, ġifiri, anka aħna nidu Joseph Farrugia id-dar magħruf bħala Liverpool. Kellu Grosser hawnhekk warajna ġifiri, bnidem kien plejer ukoll kien plejer ta' Rabat Ajax, iżomm mal-Liverpool, għalhekk ngħidulu hekk u jżomm mal-Ingliżi wkoll. Insellem nominaw Joseph u t-tisliet tiegħek issa ngħaddihom l-tfal it-tnejn. U meta trid, skużani ħadlek daqsxejn u sajt li daqxie program Antonello. Il-bib ġus ta' fejnu, iġdi ħorġ il-naftit. Tem sabiħ, forsi anka morru xi sajda b'kas-soltu, u plassek insellim lek u jekk ma nħaqx narak nagħti lilek ir-rita u t-familja il-kumplament tal-festi tajba. X'issa nibdew dil-kantanijena. All the best. Esattament, imma s-sadika Grazzi ġus. l-all the best aħna nilħu ngħidulkom. Fil-25 ta' Deċembru għandna ġurnata s-rampu l-all the best. George Magro, nisperaw li Kobe Majno jażel l-Ingilterra u mhux lil-Ghana. George Magro naħseb li huwa partitarju Manchester United jew Liverpool. Nowar Brinkat, sabiħ tara li żdajna fuq il-palk niftakru fi żminijiet sbieħ ta' tripletta Nero Azzurra Klomar. 100% huma żminijiet sbieħ li tara lil West fuq dak il-palk. L-ispjega tkompli l-eċitament jikber dejjem jikber. Mark Schembri, s-soltu il-YouTuber polemikus Juventintana, min jaf grafina l-lejla ma sieħbu ċeferin. Għalija jistamajt xej u nittama l-tim ta' grafina jtirkmini. Inselmulu l-Mark. Mark Tanx baba. Mark li għada se jkun qed reazzjoni rikordjata għall-loba Monza Juve. Biss ħanejdilkom minn issa nhar il-ġimgħa 8 ta' Deċembru wara Juventus Napoli, Mark Schembri dieħel live. Naxxilli l-konvinċieħ biex Mark Schembri jidħol live. Loba il-lina illi iħodz ħafna dik ma' rivali, ħansiklom il-rivali tiegħu Napoli. Fuq Italjani jifim jekk Mark iktar ma jinqaw kmini iktar aħjar ħalli l-plejers tal-Inter imorru jistrieħu. Speċjalment nkunu flaxkarna xi ġixtazzi magħna fl-aħħar tal-istaġun ma fuq dik l oħra. Kif sifer kompetizzjonijiet maġġuri u din naħseb Kara taqbel miegħi mingħajr l-Italja, mingħajr l-Ingilterra, mingħajr it-timijiet il-kbar jitilfu l-valur. Is-sport vera li għandu il-mentalità bil-rispett kollu ġaħanistika ta' Ingilterra kontra Italja, imma To tell you the truth, Antonello, xtaqt nitkellem fuqha. U jiena di ħaġa li nispjega. ħaġa li ma nistax għalija jiena di. Għandek dritt insomma kultin biss li tara ċerti ġlied, piki, tajjir u paroli fil-vojt. Laqqas ku jagħmlu mal-Malta ħseb wara daw għalihom Malta aħna nulla. Jien ifhimni jiena bħala bniedem li nħobb il-futbol u hekk anke t-tifel tiegħi ngħidu ibni. Ilu kien nixxiulek jilbsu pjaċir bih ma tonx tagħmel dal-kummedji u xjenati. U daw ġeneralment ikunu nies li jridu jabdu jozzikaw jgħodu sejrin m'għandhomx jagħmlu jieħdu okkażjoni biex joħorġu inizzu l-arja. Plus jieħdu okkażjoni biex jieħdu jagħmlu daqsxejn stobju jieħdu drink. Imma jien tgħid li xejn fejn toqgħod il-bandiera bajda u ħamra ma joqgħod ħadd. Insegwi, Malta l-ewwel qabel kollox dejjem il-kart. Imma fimni, sabiħ ukoll dan iż-żmien nsemmillu tal-Ingliżi, tmur dak il-bar tisma' football's coming home taqbel il-logħba tiddalu, eċetera, eċetera. Ilu ġeddar. Azzurro, notti maġike, ma il-Ġermaniżi meta jiltaw bejnietom. Insomma, jkun għandek atmosfera anke. Issa saqsik domanda Antonello. Mela, x'kien inti bħal interess? Paulins kien li ġalek tħobb Ingliżi jew le? Paulins. Bniedem illi kien jagħta qalbu fuq midfielder, u għadu sal-lum maħbub mal-pubbliku interista.
Paulins illi bis-saħħa tiegħu ġejt inżomma l-Ingilterra ħana jgħidu hekk. Fatt Mark Schembri qed jgħidlek proset Karl pajjiżna l-ewwel u qabel kollox. Insellem ukoll il-Lentni Abela Sabiħ tali kollok tim. Sabiħ li kollok tim u toqgħod tgħid ara ta' daħna ċert interessi ma temmu sa noqgħod nikpija għal pajjiżi li daw għalihom aħna nulli ħafna minnhom hija realtà. le mhux hekk. Tweġġani ħafna dik ir-realtà fil-fatt tara. Għalhekk il-lejla lbistilkom l-abjad u l-aħmar Eżatt. biex nurikom li l-kuluri tagħna huma dawk, il-kuluri għandna nkunu bihom kburin, għandna hemm bżonn li t-tim nazzjonali Malti issa tal-irġiel laqbadniha hemm bżonn jara x'isir, jiddispjaċini hija ferm sitwazzjoni għal dawk speċjalment il-ġenituri li qed jinvestu ħafna ħin u flus f'uliedhom hija xi ħaġa tal-mistħija, hemm bżonn naqbdu nagħmlu programm sura. Sfortunatament konna qbadna imma ġraw ċerti każi u kellna nerġgħu nħottu kollox. U jiena dili ma nistax nifhem. Għalfejn meta tiġri xi ħaġa u jkun hemm it-tajjeb fiha ma nibqgħux fuq it-tajjeb li jkun hemm. Isna jiġi da ġdid, ma jrid jaġeb da ġdid. Hekk nibqgħu b'dis-sistema jiddispjaċini mu se naslu. Hemm Jiena bżonn li jiena biex inkun Iva. onest miegħek, Karl, minux kont qiegħed nara program fuq stazzjon lokali kien hemm fuq il-panel Rejza Farrugia, Pippo Bsajla u l-ex Gloria ta' Valletta Nardu Farrugia, kien program fuq l-istazzjon nazzjonali u kif rajtu vera waqajt ħażin għal mod speċi possibbli t-tim nazzjonali Malti mhux kapaċi namlu dan il-progress ta' dan it-tant ukoll qegħdin jintroduċu timijiet ta' urna wieħed, jiġifieri wasalna biex nibdew nitfaw il-grafika fuq il-tluq tal-prodozz jiena wkoll nista' nidħol fuq is-software biex nkun nista' ntellalkom il-polots malli jibdew kif bħalissa qed iġib il-Hurricane il-Saka u l-kumplament tat-tim nazzjonali Ingliż fingers crossed illi mal-Ġermanja tgħid tiġu ton. ma nistawx, l-Ingilterra żidet. Naf għax qegħdin pot one. Naf. Biex Eżatt. nabba ftit miegħek jien ħandaħlek fl-atmosfera. Fimni, dik li bdejt tgħid. kienet l-unika roba twordaj. Li tamel ta' nies fl-Euro. Biex nkunu għedna kollox. Mela, Buffon jibda Antonello li xtaqt inżid. Buffon Biex jibda taqt jtedda inżid sa' ma dan li it-tant. qed Daj, Mela kemm lejt din ġobni ħafna il-diskors li għal Pippo Bsajla fuq it-tim nazzjonali Malti kien straight to the point, kien ċar kristall u jiena naħseb jekk vera li rridu li t-tim nazzjonali Malti jieħu rruħ hemm bżonn li nerġgħu niġu bħalma konna qabel bit-tliet barranin stilel ħalli iktar tfal Maltin jieħdu l-opportunità u jitalmu l-logħba tal-ballun. mela, tlajna bidejk Antonello. l-Polots. X'saret? Mela, Spanja, l-ewwel pajjiż illi tela, Spanja illi se jmur fi grupp B. Spanja illi se tmur fi grupp B. Favoritissimi narhom daw kellek tgħid li tim hekk offhand mal-Ġermanja tpar nitfal Spanja jien. Ovvjament kajn nitolbok tassistini sakemm jien nkun qiegħed ukoll nipprepara il-grafiċi. L-Ingilterra titla issa almenu l-Ingilterra fi grupp C, mhux se ndumu ma naraw 3 miljun inflazzjoni. U wara smajt l-aħħom bħala C4. Mela l-Ingilterra C4 it-tim ta' Gareth Southgate ser ikun qed jagħmel id-debut tiegħu mela l-Ingilterra li ħatkun qed tagħmel mela jitilgħu wkoll Franza sa dan it-tant, ovvjament infakrukom qegħdin live għal daqstant jistgħu jiġu ħafna affarijiet illi huma lil mill-kontroll tagħna. L-Ingilterra li ħadd tagħmel id-debut tagħha fis-16 ta' Ġunju ġewwa Gelsenkirchen. Mela naraw Franza illi titla' D4
Franza illi titla bħala D4. Ovvjament nixtieq nagħmilhom bil-kuluri imma jidher illi se jgħod jitlaqlaq l-iskrin u ovvjament l-ewwel dmir tagħna huwa lejn il-pubbliku. Belġju grupp E, il-Belġu ta' sieħ Bekkar. Għal-King. Reġa Skorja, erba. Nirringrazzjaw il-ġunto li Il-min dejjem, ringrazzjaw. il-ġunto li dejjem li gerxu minn mal-Inter. Belġju E1 u jekk qed nara sew hemm possibilità ħanara ir-rebbieħ tal-grupp C le mhux mill-ewwel u l-Portugal grupp F. Mela ħanara naqra ħaġa le ir-rebbieħ tal-grupp C jidher li hemm possibilità ta' favorevoli għaliex fit-30 ta' Ġunju mat-tielet tal-grupp D ħana li nara il-Portugal ħatitlaq F3. Mela kont qed nara naqra wkoll it-triq tal-Ingilterra jidher li diġà qiegħda nniżla għaliex jekk jirbħu l-grupp jilagħbu t-tieni round mat-tielet tal-grupp D, E jew F. U mbagħad fit-tieni round u fil-kwarti tal-finali ma' runner-up ta' grupp A kontra grupp B, possibilment il-Belġu semifinali. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Mela tikol xi bezzun jew bit-tajjeb, nissamlu l-kom tajjeb. Issa naraw, Jirranġawkom l-Iljuni. issa L-Iljuni naraw tates. naraw naqra l-grupp f'sejġi, u mbagħad nixxu minn hekk. Onestament, bħala supporter tat-Taljani u inti tal-Ingliżi nixtieq ta' terbaħ. Arena fl-omor li għandi ta' 45 sena. Rajt li t-Taljani jerfu kemm il-World Cup u kemm l-Euro Cup. Ġifieri nixtieq iddu ftit About time l-Ingilterra l-esperjenza tilbaħ xi ħaġa bil-players li hemm. About time, u jekk speċjalment il-Euro tiġi pereżempju wara li f'Mejju nkun il-baħt it-tieni stilla jew il-Champions League erġajt, mhux se tkun tnop lanqas. Bdiex taġġel ta' Champions League ma narakomx hemm. Kellek tgħidli Champions League nara is-City, is-Siqara. Pereżempju bħalna, ir-Roma, Kontenta Europa bit-tieni League. stilla Karl, il-Koppa Italja. Europa League, pereżempju, jiena għalija kellek tgħidli min tara favoritissimu ngħidlek Liverpool. Liverpool għandhom biex jerbu għall-Europa League, jiġifieri anke l-fatt li qegħdin hemm biżball għalija setgħu daħlu flok il-United fiċ-Champions League. Imma dik issa hija storja oħra. Għax Liverpool ramawsu. Ġermanja mal-Ungerija. Ġermanja mal-Ungerija. Tajjeb. A3 mela il-Ġermanja mal-Ungerija. Ovvjament nixtieq naqaf feedback ukoll minn barra kif qegħdin taraw il-grafika Voldiri. Marx kemm għallek. U flokok jien nara x'namel, insib xi ħaġa porta fortuna u mmissa għandek injaw ħdejk ton. U jgħad infatti, imma Għax Marx kemm diġà għallek. Albanija fil-grupp B ma' Spanja. Latilejn il-Polozz nagħtu l-priorità l-Polozz. Albanija ma' Spanja fil-grupp B. Iktar, per eżempju, sissa mill-daw li għaw tal-first, sewa, li nixtieq kellek tgħid li għażel. Tgħid li għażel. Ġaraton. Ġara mal-Ingilterra. Ajja. Mhux il-pajjiż li rid. Ċertament. Id-Danimarka C2. La tonne. Id-Danimarka. Mela tix nikkummentaw sempliċiment hekk ġast wi mbagħad l-analiżi nagħmluha fl-aħħar meta jkun hemm kulħadd. X'taħseb Antonello? Ħalli anke tkun tista' timmen. Ovvjament jiena tlajt l-ewwel first reaction tista' tistennija minn għandi imma. L-Awstrija titla' ma' Franza ukoll. Iva. Mela, l-Awstrija
li titla ma' Franza D3 mela Franza mela l-Awstrija Franza tiddebutta mal-Awstrija hawnhekk u l-Ingilterra se tilgħab il-logħba kontra d-Danimarka fl-20 ta' Ġunju ġewwa Stuttgart sa dan it-tant. Mm. Rumanija ma' Belġu, forza tajba dik għal. Ejwa, fil-fatt ma rix nitkellem għax tafxet koħanejdlek, koħaħalli ħall-axħar dal-komment, koħanejdlek kelli nażel sissa minn ta' pot 1 sewa nipreferi niġi bit-Taljani gruppi jew grupp F. Hemmhekk waqgħet Rumanija nimmira. Rumanija mal-Belġu u l-aħħar pajjiż huwa t-Turkija ta' Hakan Çalhanoğlu, grupp B u ta' Vincenzo Montella, ex Gloria Romanista li qed naraw jitbissem ukoll L-aeroplanino. fi żmienu kien joġobni ħafna bħala Ifimni, attakant. u dak ħassra jekk qatt ma rajtu live. Dak ġieri meta kont immurna Rom, id-dirty work li kien jagħmel Montella, inkredibbli. Għax kultant nibdew ninkalkulaw fuq television tibda tara l-gowl u hekk, imma meta mbagħad tkun qiegħed fil-ground tibda tinnota ċerti affarijiet li sfortunatament it-televiżjoni ma jagħmilx ġustizzja miegħu. Issa naraw. Ara jien kellek tgħidli s'issa kellek tgħidli fejn tixtieq jitilgħu it-Taljani ngħidlek E u F. Għax il-Ġermanja il-Ġermanja l-Ġermanja, Spanja, l-Ingilterra u Franza kollu ma superpotenzi sew. Imma il-Belġju u il-Portugal bħala tal-ewwel pot bħala l-iktar timsaħtu naħseb abbordabli iktar għall-Italja. X'taħseb inti? Naqbel miegħek, pjuttost naħseb kważi kważi l-Italja s'issa jaqbel l-Ewropew. Għalkemm issa nibdu naraw mit-tiena turna minnu ġej. Fejn fost it-timijiet li hemm għandna l-Olanda, Slovenja, Repubblika Ċeka, l-Kroazja, l-Iskozja u l-Slovakkja. Ma niddejjaqx niġi ma l-Iskozja. Li jkolli derbi U jena kwaħa ngħidlek nixtieq narakom mal-Olanda, grupp ċe. X'taħseb? skonġuri fatti. Jgħidu Taljani. Ifhem hemm jien pereżempju Ġermanja-Ungerija. Għandek il-Ġermanja, Spanja, l-Ingilterra u Franza li għadhem huma timijiet li tevita. Jiġifieri Mela, tinsiex tilajn għandek il-Polozz, il-Ġermanja fuq. attenzjoni Karin, tilajn il-Polozz, mela, Skozja fil-grupp tal-Ġermanja. Mhux ħażin. Skozja Mhux fil-grupp ħażin. U laqqas ibeżżani wkoll dal-grupp kellhom Ġermanja l-Italja Skozja se jitilgħu. tkun il-logħba li ħatiftaħ UEFA Euro 2020 nhar 14 ta' 2024 Tolin. 14 ta' Għaddi xie, Ġunju ħarbatnikom ġewwa Munich. Italjani. Ħarbatnikom 2024, għata Eżatt. dak hemm moħħok fi 2020. Meta Ġermanja l-Unjoni ġibnihom Skozja. kates. Grazzi Kaj. Ġermanja Skozja l-ewwel ħatiftaħ UEFA Euro 24 fi Munich fl-14 ta' Ġunju, grupp B. Mank l-Italjani ġew hemm, ma Kroazja, jdejjaqniex Kroazja kieku. u Spanja. Xi ġmil ta' futbol. Kun logħba looking forward li rrid nara ġi-scale tal-futbol kbar daw, U Mela, l-Kroazja nafu li bil-qal kbira l għandhom rajna l-prestazzjonijiet tagħhom u hekk. Spanja Jiġifieri mal-Kroazja fil-grupp B. Mela, issa, grupp C. Slovenja jew Slovakka, jekk jogħġbok. Slovenja jew Slovakkja. Olanda, Slovenja jew Olanda. Slovakkja. Slovenja Olanda. jew Slovakkja. Le. għandi t-tulipani Slovenja. lesti. Slovenja. Iva tkom tim bħal daqbi. Slovenja ġietkom. Iva. Almenu. L-Olanda fej almenu. sejrin mal-Awstrija. Almenu, Slovenja ċe wieħed. Mela, Slovenja kontra Danimarka l-ewwel logħba ta' dan il-grupp ġewwa Stokkarda wkoll fis-16 ta' Ġunju. Mela, fadal l-Olanda, l-Slovakkja u r-Repubblika Ċeka.
L-Olanda titla' issa fil-grupp Ifimni ta' Franza u tal-Olanda. Daħ ironika mela tal-kowċ għandek Koeman. Franza, għandek L-Olanda u grupp Franza B jerġgħu ġifieri jiltaqgħu qed ngħidu fl-istess aħna. grupp wara li kienu fil-qualifiers Ah, fl-istess. nispera li nevitaw dal-grupp ir-Roma kħanejlek, nispera li l-Italja tevita dal-grupp. Mhux jgħid grupp sabiħ, eda. Jena Għall-Italja lija żgur li l-Olanda, le. all right, edha Għall-Italja żgur ġifieri li le. grupp postiku ħafna da. Slovakkja fi grupp E, l-Italja naħseb trid titlob li tiġi fi grupp E. Ara Antonello, mela, ejd li ftit waħda grupp E, mela għandek Belġju, Rumanija, Slovakkja. Iva, Grupp E tajjeb għat-Taljani naħseb. Grupp F, mela minn ħajkunu? Grupp F, Turkija, Portugal. u Repubblika Ċeka. Farta mhux fi grupp. Mhux li għandu xi passiġġata Cristiano Ronaldo, jafol diri. Biex iċ-Ċeki kapaċi dan huwa turnament li Repubblika Ċeka għandhom tradizzjoni tajba fih, eh? Inti ma tiftakarx id-Danimarka kienu ripeskati u rebħuh. Ekku wkoll, ekku, ekku. U meta l-istess il-Greċja, meta rebħu l-Greċja, għat mamluħu s-simkien. Ekku, 100%. Ġifiri, Dan jaf ikun il-jura ta' da huwa, sorpriżi ara, wkoll. dan ġifiri huwa, ara, grupp li nixtieq nevita kellek tgħid li Karli evita. Sissa, grupp F ta' min jevita u grupp B ta' min jevita. Grupp A tajjeb għat-Taljani u grupp B. Ejjew iridu t-Taljani. Għax hekk issi U grupp B? Jiena grupp B personalment ma qawwi. rridlhomx it-Taljani. Ħanajt Oleton, ejja ta' xaqal tiġab dejt, ħatibda tnejjeb. Jow, sawa jgħidu, l-juni ġo tates. Ejja, jenek niġu gruppej tajjeb, għax anka l-Ġermanja, bugi tim tagħna. Eżatt. So, ġifiri, il-Ġermanin zitwerru minna. Eżatt. Jen Apparti ma ma rridux kellek ninsew li kellek hawn tgħid, il-pajjiżi tal-playoffs hawn, eh? apparti minn hekk kieku jien nieħu pjaċir bi gruppi, kellek tgħid li jaqbad l-Italja għandek l-option li Is-supporters għandek taġġel tal-Italja u titfaħħom xi tal-Ingilterra kellmuna, kellmuna. ejja, ma Kellmuna bħalissa l-opinjoni iktar tagħkom. kelmuna fuq il-Liverpool, fuq l-Inter u fuq il-Juventus, Milli fuq milli il-Euro. kelmuna s'issa fuq il-Nazzjonal. Eżatt. Kellmuna Ma tuna reazzjoni importax. tagħkom fuq il-gruppi. Nazzurri x'qed tistennew, pereżempju. Grupp A jew tajjeb għalija jien. U anka magħkom ta' jew anka magħkom ma niddejjax. Issa Jien naraw. għalija Taljani A, C, jew tajjeb. L-importanti mhux gruppi, grupp B, għax Mela. grupp B il-Kroazja narhom it-tieni jien mara Spanja. Mela, bdew lejn il-palazz. Għottu jien naħjan enżu. L-Svizzera fi grupp A. L-Svizzera fi Interessanti għaw. grupp A. Jan Sommer, l-Svizzera fi grupp A. Interessanti hemm, eh? Ah, Grupp ħajkun ah. ħelu ma li Issa naħseb nagħmlu li l-analiżi għal-Ġermanja. fid-dettal kif jitilgħu il-palazz skar. Ejt leħilġin l-Italja issa. Qed inxomma. Grupp B. Intek tixtieq arak. Ejja neħli għal-kuruna, qed taħbi dek l-oħra mta. Ma tfajta taħt il-mejda ejja. Grupp B. L-Italja. Ah, Grupp B. L-Italja ħarġu? L-Italja. Wisa ħej. Xi grupp dak ton. Spanja, Italja, Kroazja u Albanija. Nispermet ma biex it-teferek biex il-xurger ta' Taljana x'mid-dera ma tantx għadhom igawdi. Aj ma ħej. Tajjeb, ħana għuna minn ġejman Ingliżi. Għalik tajjeb immarak tiġa bdejt tifraħ u torok id-dejk. Serbja. Ah, tajjaċ ta'
Tajjaċ Bdejna x'kien l-ewwel ħsieb tiegħi Karl. hija. Għandi feeling li Dusan Vlahovic se jkompli kidni Sadonju dis-sena. Tajba, tajba li. Mhux xi grupp faċli dan l-Ingliżi, Antonello mhux grupp daqs ta' Taljani żgur, imma mhux xi grupp faċli, eh? Laqqa xejn. Eħna għassa t-timijiet l bsejġu mela grupp mela Wales, Finlandja, mela rebbieħ A li huma Wales, Finlandja, Polonja u Estonja fil-grupp tal-Frankiżi. Tasku l-grupp tal-mewt, issa niddiskutuha. Mela, għamraw minti lissa, grupp rebbieħ B fi klim ieħor Bosnia, Ukrajna, Izrael jew Iżlanda fil-grupp E u fil-grupp T għaw F il-vari Lussemburgu, Ġorġja, Greċja u Kazakstan. Għanna, mela, ħallissa namlu naqra reżume, naddu reazzjoni tagħna u inżarmaw bil-kwiet. Wara li rajna ukoll il-bolozz. għandek biċċa bajru u karta ħdejk. Memx il-provizjoni. il-provizjoni. Provizjonijiet bejnietna hekk kumbat Ifem, nerġgħu. nistaw namluhom, ma mbagħad niġborhom minn fuq YouTube jien fil-każ. Perfett. Grupp għax taħseb ton. Mela, ħalli qabel xejn nerġgħu nagħtu naqra reżume dettaljat l-segwaċi tagħna, ħalli l-affarijiet jimxu bis-sewwa. Mela, grupp A, Ġermanja, Skozja, Ungerija u Svizzera. Issa qed taraw ukoll il-grafika mixawna in-full. Grupp B, Spanja, Kroazja, Italja, Albanija. Grupp C, Slovenja, Danimarka, Serbja, Ingilterra. Grupp D, il-Wales, Finlandja, Polonja, Estonja min jirbaħ dik il-playoff. Olanda, Awstrija u Franza. Grupp E, Belġu, Slovakkja, Rumanija, ir-rebbieħ tal-playoffs, Bosnia, Ukrajna, Izrael, Iżlanda. U fi grupp F għandna Turkija, ir-rebbieħ tal-playoff bejn Ġorġja, Lussemburgu, Greċja u Kazakstan, Portugal u Repubblika Ċeka. Karl, il-kummenti, issa il-kummentaw naqrasit fid-dettal il-gruppi. Naħseb l-iktar grupp diffiċli. Inħeddu Huwa grupp B. s-servati tagħna biex jidħlu u jgħidu tagħhom ukoll. Mela, ibda inti Karl. Jiena lija. Ifimni jekk terġa' ġib il-grafika tal-gruppi jekk jogħġbok. Kif konna qabel konna tajjeb ħafna jiena lija kellek tgħid group of death huwa wieħed, huwa grupp B. Jiġifieri grupp B huwa diffiċilissimu. Għandek Spanja nafu kif huma. X'taħseb inti Antonello fuqhom? Mela, 100% ifimni, grupp B huwa grupp diffiċli. Grupp C mhux li teħxi għajb. Jiġifieri, il-Volgrisaw l-Ingilterra u l-Ingilterra ġewhom gruppi diffiċilissimi fil-fema tiegħi u hemm possibilità li Italja u Ingilterra jiltaqgħu kontra xulxin fil-kwarti tal-finali jekk l-Italja tirbaħ il-grupp, anzi l-Ingilterra tirbaħ il-grupp u l-Italja tiġi t-tieni. Ironikament, meta jilagħbu l-kwarti tal-finali mhux se nkun Malta. Jiġifieri, imma dik imbagħad se ngħidilkom għalfejn f'ċirkostanza oħra. Mhux xi tellieqa tal-karozzi? Inkomplu fuq il-gruppi. Imbagħad għandek grupp, vorri dawk nitfall gruppi naħseb jiena il-bew iċ-ċer. Il-Portugal ma nemminx li għandhom xi grupp ħafif lanqas, ma nafx taħseb inti Karl. Mela, jekk hu possibbli ġa fuq il-grafika jkollna kif konna il-table tal-gruppi naħseb.
Mela. Portugal għandek it-Turkija, Ehm, Repubblika Ċeka u l-gruppi u l-playoffs iż-żar. Mhux daqshekk faċli da. Imma xorta ma nqaħaltux mal-qawwa ta' grupp B. Grupp B huwa grupp li ifimni ħati il-problemi ngħidlek minn ħajkun hemm ġifieri. Għax m'hemmx tim li tgħid ħajġrib xi ħadd, ifimni logħba ħażina li hemm tista' toħroġ, ma Ejt, naħseb il-tabone iktar qed jgħidilna wieħed grupp A. le grupp għal aktar f'grupp. Grupp A li tqal wieħed skont dejtzil. Ma naqbilx miegħu da. Grupp A minn għandek. Germania, Għala, Skozja, Ungerija u Svizzera. Ma rridux ninsew li l-Ġermanja ma l-Ġermanja dejtzil kapaċi jqumu lek għall-okkażjoni, issa kien qed tara bilanċ bejn l-Iskozja, l-Ungerija li għamlet titjib konsiderevoli u l-Svizzera ngħidlek hekk naqbel miegħek. Imma ma rridux ta' ninsew fuq li minn ħanibbetja jiena anka ta' fuq minn nibbetja ngħidlek minn dak il-grupp, Aha, ngħid jaf ikunu sorpriża tajba fuq ta' Sabo Slajt għal-Liverpool. L-Ungerija. l-Ungerija qed jagħmlu ħafna titjib. Jiġifieri jiena nara l-Ungeriżi narahom hemmhekk jiena, kapaċi wkoll jagħmlu jagħmlu sorpriża. Żgur mhux forsi li l-istaff tagħna li jżomma l-Liverpool kuntenti ħafna bil-plejers Soboslaj tal-Liverpool. Hawnhekk qegħdin nerġgħu nagħmlu l-grafika u nerġgħu nagħmlu l-iskrin tagħna. Jiġifieri jiena minn grupp A jiena minn grupp A ħanilab karta. Ehm, eh, ibsa biex tbassar. Eh, Naħseb Ġermanja Ungerija kolli mmur jien minn grupp A. Ma nafx inti xtajt karta. Konkordo, Konkordi. nesċi, naqbel. Jien personali nixtieq li forsi tavvanza l-Iskozja. Ovvja. Sommer, l-ensejtu, ġabarkom, għax fortunati l-Inter. Sommer idealment jinżel kmini. Jien għala mill-lewa ħajn fa jistrieħ, warrajt. Fimtek. Mela, grupp B. Wow, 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 ċejnibet. Imma, jiena nemmen illi l-Italja kapaċi tqum għall-okkazjoni. U f'tournaments bħal dawn u rrid li tista' tqum għall-okkazjoni. Volleri Kajli ma naqtalekx qalbek. Addirittura jistgħu jirbħu l-grupp Italjani? Possibbli. Mela, ara, jiena kelli. L-Italja se tilab kontra Spanja it-tieni logħba, Ġohanberg. L-aħħar. Jibdew. Ġohanberg, mela. Jiena lija Spanja Talja għaddu. Eżatt. L-Italja tibda mal-Albanija ġewwa Dortmund fil-15 ta' Ġunju. Imbagħad jilagħbu ma' Spanja ġo Gelsenkirchen fl-20 ta' Ġunju. L-aħħar logħba ġewwa Leipzig mal-Kroazja fl-24 ta' Ġunju. Kif qed nara l-kalendarju jiena l-Italja, Karl? Naqbel. Minix qed neskludi. Spanja għaddu l-ewwel u Spanja l-ewwel u l-Italja t-tieni. Jien ma neskludi s-sorpriża, għalkemm xorta ngħidlek l-Ispanja. Spanja tibda favorita. Grupp C. Grupp C. L-Ingilterra tibda mas-Serbja fis-16 ta' Ġunju u mbagħad tilab mad-Danimarka u tagħlaq mal-Slovenja. Voldi li tqal ġiex logħbiet ser jintlabu mill-ewwel. Ingilterra Serbja nara jien. U fl-ordni kif qed tomlok. Lejna nemmel l-Ingliżi hemm biex jidħu l-grupp. It-tieni mur għad-Danimarka jiena. Walla esli, ha? It-tieni mur għad-Danimarka. Grupp D. Għawek ma nagħmlux. Serbja mur jiena. Franza-Olanda. Franza-Olanda li wkoll ħatkun il-logħba fit-tieni ġurnata fil-21 ta' Ġunju ġewwa Leipzig. Franza tirbaħ il-grupp. Dawk il-previżjonijiet tiegħi. Naqbel miegħek. Belġu, Slovakkja, Rumanija u
Għalkemm ma rridux ninsew illi possibilment dak jagħtu ikun grupp tal-mewt ieħor, Karl. Jekk tgħaddi l-Polonja, Il-għala, dak huwa il-playoffs Polonia ma hemmhekk domx li għandek. kienu da. Għandek Wales, Finlandja, Polonja, Estonja. Hemm dak il-fattur Lewandowski, eh? Ma xorta Lewandowski mandu. Ifimni, il-futbol mux ta' player wieħed, ta' huwa Le, kollettiv mhuwiex ta' ta' plejer tim. wieħed, imma fattur li rrid wieħed tikkunsidra, wara kollox. Xorta, ma wara li jgħet li xorta nejdlek Franza, Olanda b'dil-ordni. Eżatt, li Franza tirbaħ il-grupp naqbel. L-Olanda t-tieni ejja ngħidu iva. Ha. Issa grupp E, Belgju, Slovakkja, Rumanija, em, Bosnia, Ukrajna, Izrael jew Islanda. On paper il-Belġu għandhom jiġru bih il-grupp. Imma, Belġum ta' falfejx ta' niġi maħħom Antonello. Għax Belġum dejjem bjajtu bl-istess tim u jgħajtu hekk waqt ma waslu mkien. eżatt. U Għalhekk qed ħafna minn ngħid dawk imma, il-plejers li kienu krema qed inaqsu issa u kollha kibru. Onestament, għalhekk xtaqt li l-Italja ġuġu dak il-grupp jiena, ġifieri il-fattur Belġum intrabat ftit miegħu. jekk Issa, tgħaddi l-Ukrajna, jiddependi jien ma neskludejx li tirbaħ il-grupp l-Ukrajna, eh? u anka hemm ukoll magħhom dawk erġa' fakkarni please. Mela, Mela. mela dak il-Belġu, l-Slovakkja u r-Rumanija. Issa, il-playoffs ta' dak il-grupp huma Bosnia, Minn għalija semmejt l-Iżlanda. Ukrajna, Zlanda u Izrael. Hemm l-Iżlanda. U anka Però l-Iżlanda ta' ma tarmihomx. nemmen le m'għandix attarmi, ma nemmen l-Ukrajna għandhom kwalità biżżejjed players bħal Zinchenko, Mudryk, players li jabu fil-Premier League. Plejer ta' esperjenza bħal goaler tal-Benfica Trubin. Għalhekk nemmen li ma Jiena neskludix ħassa sorpriża għalhekk rittu Ukrajna. gruppi għalhekk rittu jħassa jiena. Għax kien ikun hemm imma mhux il-bniedem jipproponi għalla jiddisponi, ranġana Ekku, lejla l-mulej. Insejtna ekku. manwe. Grupp F, Issa l-aħħar grupp. Turkija, ir-rebbieħ tal-grupp tal-playoffs, Georgia, Lussemburgu, Greċja, Izrael, Portugallu, Repubblika Ċeka. Turkija tirbaħ il-grupp Portugal it-tieni. U hemm il-Greċja magħhom jekk jitlu. Jekk jidħlu eħe. Interessanti. George I go for Portugal Turkey. Jien Portugal l-ewwel Turkija t-tieni. fiduċja fit-Turkija jiena. Mela, Jaw ġej xi sponsor tajjeb tal-programm tal-kebabs. le, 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 le. ċajtaw, Laqqa xej. ċajtaw ftit. Laqqa xej, laqqa xej. Mela, Karl, naħseb aħna wasalna biex nagħlqu għallejla. L-ewwel qed grazzi lilek illi f'temp ta' ftit sigħat at such a short notice oġbok kattaw tidħol għal dan il-programm. Grazzi wkoll Jilla nkun il-ħafna li disponibbli. segwewna llum. U jilla nkun disponibbli għanzi nħu pjaċir anka nitkellem u opportunità sabiħa di li qed ngħixu hawnhekk aħna ħadd minna mu professjonisti maħna kollha dilettanti nħobbu l-ballun, nħobbu nitkellmu fuq il-futbol, ġifieri hija xi ħaġa huwa proġett ħelu ħafna, onestament, ġifieri once inkun nista' ma jkollix commitments familjari jew tax-xogħol, anzi nħu pjaċir anka niċċajtaw bejnietna u fuq kollox looking forward dal-meeting li għandna bejnietna fit-13 ta' Diċembru. Ġifieri anka Eżattament. niltaqgħu ftit flimkien. Ifimni kienet esperjenza sabiħa għalija l-ewwel darba titqis li aħna dilettanti u maħniex professjonisti fis-sens ok inti lek tagħmel ftit immandek m'intix la gradwa f'da xogħol la taħdem il-part-time imma għamilna xejn miraklu żgħir illum, ġifieri huwa sabiħ li Jiena tkun naqbel parti miegħek li mill-grab. għamilna miraklu żgħir biex xandarna dan il-live reaction. Live reaction li minna ftit ieħor ukoll ser tkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsew tidħlu tafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn bil-kontenut kollu illi noħorġu kważi ta' kuljum tista' tgħid. Infakkarkom ukoll Alla tkunu nisfalkom delikati ju. Eżatt. Għax jien kull ma niġi nagħti dawk il-15 minutes ullum fil-każ tal-lum tajt dik is-sija, ma imnalla tkunu t-tim tal-produzzjoni għax kieku aħna ma nkunu nistgħu nagħmlu xejn u minn hawn nixtieq nirringrazzja min issa nsemmi ismijiet Antonello għax ma tissemmi ismijiet.
Sewa, taf tinsa xi ħadd u tweġġa' xi ħadd li jdiżżik. Dakkalini ma sanix ma nixtieq nirringrazzja. U ngħid prosi kbira lit-tim kollu. Għax jien nemmen il-kisbiet isiru kollettiv u mhux persuna weħda. Le, fimni, aħna wara kollox tim wieħed u xissa llum il-ġurnata bej preżentaturi għandna sers produzzjoni qegħdin 18 ruħ u kulħadd għandu s-sem tiegħu. Il-paġna l-ġimgħa d-dieħla tal 6 snin, Volder għamilna diversi kisbiet u għad fadlilna nagħmlu. Jiġifieri bil-mod il-mod naslu. L-puntamenti tagħna għada fl-erba' mix-zone xander rekordjata ma' Kert, Oliver u Mark. Li terkom taraw Lilek għada narak taqali jew? għalli nil-taw żgur imma l-segwatri tagħna jarawni għada fil-11 wara Napoli Inter. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Vero ma tfuq dan li xejn ngħidilkom ħlif grazzi Kyle Parnis, grazzi intom li segwejtuna, il-komplement ta' tsiffi